Matul l-2017, id-Direttorat għall-Osservanzi ta' Benefiċċji waqqaf titanqas minn 1000 benefiċċji soċjali wara li rriżulta li l-persuni investigati ma kinux intitolati għalihom. Dan bħala parti mill-ħidma tad-Diviżjoni fil-ġlieda kontra l-abbuż ta' dawn it-tip ta' benefiċċji. Il-maġġoranza kienu qed jabbużaw mill-benefiċċju tal-assistenza soċjali. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarità Soċjali Michael Falzon qal li permezz dawn l-investigazzjonijiet ġew ifrankati aktar minn 4 miljun euro. Għarek inħarsu lejn il-ħidma fej jidħol benefit fraud, ovvjament il-prevenzjoni tiegħu, s-naddit ġew frankati madwar 4 miljun euro. Fuq 4 miljun euro. Il-flus imorru għal għanijiet soċjali, ġvidal huma benefiċċji illi jkunu ġew votati għalihom, u ovvjament il-Gvern ikun wera l-commitment soċjali huma flus li mhux se jingħataw il min m'għandux dritt għalihom, imma se jingħataw u jitqasmu lil dawk li verament għandhom bżonnhom. L-Ispettorat f'dan id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali għamel aktar minn 1600 spezzjoni fuq siti li fihom jgħixu persuni li dwarhom sar rapport ta' allegat frodi tal-benefiċċji. Fil-Dipartiment ta' Sigurtà Soċjali hawn dipartiment partikolari li tratta fuq dak li huwa frodi u dak li huma investigazzjonijiet. Isiru investigazzjonijiet on the department's own steam, ġifri fej il-department jidurlu li hemm xi ħaġa li hija suspettuża li hija tajjem interess negattiv dan il-każ, u jkollok ukoll persuni li jirrapportaw li jiġbdu l-attenzjoni ta' każi fejn ikun hemm għaddej allegat abbuż tajjeb. Id-Direttorat jinvestiga kull rapport li jidħol, iżda mhux kull rapport jirriżulta fil-pożittiv. Fil-fatt, mir-rapporti li saru fl-2017, titanqas minn 400 irriżultaw fin-negattiv. Irrid nagħmilha ċara li għalkemm isiru jiġu kull rapport li jidħol u kull każ li jitqajjem jiġi investigat, dan mhux xi eżerċizzju li wieħed jiġri wara n-nies bil-mannara. Jiġifieri l-maġġoranza iva tal-każi li ġew investigati jirriżultaw li jkun hemm frodi, ma jkun hemm numru ta' każi li ma jirriżultax li jkun hemm. Ġifieri d-Dipartiment jimxi b'kawtela fuq kull każ li jidħollu. Il-Ministru Falzon sostna l-ħidma tal-Gvern biex kompli tissaħħaħ il-koordinazzjoni fil-ġbir ta' informazzjoni minn diversi entitajiet biex jiġu identifikati dawk li jkunu qed jieħdu benefiċċji li mhumiex intitolati għalihom. Bl-unika għan li jitwaqqaf l-abbuż. Da mhux eżerċizzju biex nifrankaw il-benefiċċji, dan huwa eżerċizzju biex inwaffqu l-abbuż mill-benefiċċji, dik hija l-iktar ħaġa importanti naħseb li rrid nisħaq fuqha. Jiġifieri di mhux xi ħaġa li l-Gvern qed jagħmilha biex inaqqas l-ispiża tiegħu, il-Gvern qed jagħmilha biex jara anzi li l-ispiża li jkun ivvota għal vot soċjali tmur għand min għandu bżonna kif għandu bżonna u tingħata lil min ħaqqu ma jkunx hemm min jabbuża fl-aħħar mill-aħħar bit-taxxi tagħna lkoll.